Mis-26 ta' Jannar se jibda jingħata servizz ta' veterinarji anke matul il-lejlek kif se jkun hemm klinika ta' emerġenza disponibbli b'vezz li operaw bejn 8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu fil-ġranet kollha, inkluż il-ħdud u l-festi pubbliċi. Dan biex f'każ ta' emerġenza fil-ħinijiet meta l-kliniċi fil-privat ikunu magħluqin, inkluż tard bil-lejl, wieħed ikun jista' jserraħ moħħu li xorta se jinqeda u jkollu post fejn jieħu l-annimal tiegħu għal kura meħtieġa. Dan ħabbru l-Ministru Anton Refalo waqt il-programm bil-fatti il-ħamis fil-għaxija u nota li din iturija ċara ta' gvern li jisma' u jwettaq. Kollok klinika miftuħa mhux iċċempel int għal-vet tara sib xwieħed tmorandu, ma jkollok klinika miftuħa l-ħin kollu sewa wara 8 ta' filgħaxija sa 8 ta' filgħodu, is-sibt u l-ħdud u l-festi pubbliċi biex jkollu xi inċident minn petti jew jista' jieħdu hemmhekk u jsibu jinqeda minn din il-klinika. Il-Ministru tem jirringrazzja lil daw kollha li kienu involuti f'dan il-proġett ta' fejda li se jsarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar minħabba li għal ħafna persuni li għandhom l-annimali magħhom id-dar dawn isiru parti mill-familja tagħhom.